Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Sister Teresa, nsellim lekun il-ekar program ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tal-limna l-paċi miegħek. Insejħu Trinità qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ninġabru eżissemi għal din it-talba. Alla ta' mħabba bla qis, intu qed tissaltna tiegħek li ċkejknin u lumli. Ejna nimxu fi triq tal-vituċa li qed tallimna b'tant ħeġġa Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha. Aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Inkomplu eżissemmija qegħdin naqraw Manuscript 3 id-dedikat lil Madre Superjura tagħha, Reverenda Madre Mari de Gonzag. Ekku mela qed tiftaħ qalba magħha u tgħidilha, tkompli tgħidilha, o Madre tiegħi, jeħtieġ li inti tara fil-ħwejjeġ kollha moħbija ta' ruħi sabiex ma titbissimx meta taqra dawn ir-rigi, għax hawn xi ruħ inqas imġarba minn tiegħi. Jekk wieħed jiġġudika l-ħwejjeġ minn dak li jidher, jekk it-tiġrib li qiegħda nsofri minn sena law jinkixef quddiem għajnejn xi ħadd, x'ista ġib qed tikteb. Madre maħbuba, intaf b'dan it-tiġrib, dana kollu sena nissokta nkellmek dwaru għax inqisha grazzja kbira li natatli matul l-uffiċċju tiegħek ta' perjura. Is-sena li għaddiet Alla tan il-faraġġ li stajt inħares is-sawm tar-Randan fl-ebusija kollha tiegħu. Qatt ma ħassejtni aktar f'saħħti u din il-qawwa baqgħet miegħi salajt b'dana kollu. Fjum il-ġimgħa l-kbira Ġesu ried jagħtini t-tama li dalwaqt se mmur narah fis-sema. Kemm hija ħelwa din it-tifkira. Wara li kont bqajt quddiem is-sepulkru sa nofs il-lejl, erġajt lura lejn iċ-ċella. Iżda bil-kemm il-ħadd. Qed rasi fuq l-imħadda li ma ħassejtx bħal boqqa tila tbaqbaq sa xuftejja. Ma kontx naf x'kienet, imma ħsibt li forsi kont sejra mmut u ruħi intliet bil-ferħ. ċertu diskors bil-kemm jitwenmen Marija. B'dana kollu, billi l-lampa kienet diġà mitfija qed li l-nifsi li kien jeħtieġ li nistenna sa filgħodu sabiex inkun żgura mix-xorti tajba li kienet missitni għax derli li kien hemm demm dak li neħħejt. U ma damx wisq ma sebaħ, meta qomt mill-ewwel ħsibt f'dik ix-xi ħaġa ta' ferħ li kelli naraf. Ġifieri li Ġesu se jsejħilha malajr, Sa ħanna meta nirċievu normali u ġvera, tirċievi xi aħbar ta' xi marda. Twerbrek, din ferħitha, mamma mija. Santa Teresa, kummana kummana. Qalet ersaqt lejn it-tieqa u żgurajt ruħi li ma kontx mort imqarqa ruħi ntliet
b'faraġ kbir. Ġewwa fih ħassejt niżgura li Ġesu fil-jum li jfakkar mewtu ridni nisma' l-ewwel sejħa tiegħu. Kien bħal ħoss ħelu u mbijat li jħabbarli il-wasla tal-arus. Ġifieri li sa tmur tintaqa' miegħu. Dimitet ta' 24 insewx. Kien bħeġġa kbira ħafna li ħadd sem fil-prima u fil-kapitlu tal-maħfra. Fil-prima ġifieri meta jgħidu l-uffiċċju divin u kien ikollhom laqa ikun li jitolbu maħfra lil xulxin u di attendita lihom. Kont maġla li jmissni li nasal quddiemek sabiex waqt li nitolbok maħfra nafdalek madre maħbuba tiegħi, it-tama u Lena tiegħi. Ġifieri sa tija l-aħbar tal-marda tagħha. Elena u t-tama tiegħi. B'dana kollu żidt ngħidlek li ma kont qiegħda nsofri xejn u dan kien minnu u tlabtek bil-ħniena madre tiegħi biex ma tagħtini xejn partikolari u fil-fatt kelli l-farax li ngħaddi l-jum tal-ġimgħa l-kbira kif xtaqt. Il-penitenzja ħoroġ tal-Karmelu qatt ma deruli hekk ħelwin. It-tama li mmur is-sema ġelitni nintilef fil-ferħ. Meta wasal fil-għaxija ta' dak il-jum ħieni kien meħtieġ li mmur nistrieħ, imma l-istess bħal fil-lejl ta' qabel Ġesu ħanin tani l-istess sinjal li jidħul tiegħi fil-ħajja ta' dejjem ma kienx fil-bogħod. F'dan iż-żmien kont qiegħda nitenna b'fidi hekk ħajja, hekk ċara, illi l-ħsieb tas-sema kien sarli Lena kollu tiegħi. Lanqas tajt nemmen li kien hemm tassew nies bla ebda reliġjon li m'għandhomx fidi, kont nemmen li dawn kienu jitkellmu kontra dak li jemnu meta jiġħedu li hemm sema. Dak is-sema sabiħ fejn Alla nifsu irid ikun ilhom il-premju ta' dejjem. Fil-jiem hekk mimlija ferħ ta' żmien il-għajt, Ġesu ġelni nħoss li hemm ta' bilħaq erwieħ li m'għandhomx fidi u li minħabba l-abbużi tal-grazzja li natawlhom tilfu dan it-teżor kbir. Għajn ta' kulena safi u veru. U ħalla li ruħi tkun mazza fid-dlam ċappa u li l-ħsieb hekk għażiż tas-sema sa jibqa' xejn għalija ħlif kawża ta' taqbid u turment. Ġie dan it-tiġrib u dan it-tiġrib ma kellux jidum għal ftit jiem biss, għal xi ġimgħat kellu jintemm biss fis-sija magħżula minn Alla ħanin. U din is-sija għadha ma waslitx. Nixtieq nisma', nista' infisser dak li qiegħda nħoss imma jħassra. Nemmen li dan ma jistax ikun. Trid tkun għamilt vjaġġ tul din il-mina mudlama biex tifhem id-dlam sfiq tagħha. Dana kollu ħanara kif infisser ruħi permezz ta' tiġbija. U hawnhekk sa tgħidilna tiġbija biex tfehmna dak li kienet qiegħda tħoss. Ħanistħajjel li twelid f'pajjiż imdawwar biċ-par oħxon, hekk li qatt ma kontemplajt id-dera mbisma tal-ħolqien kollu imdawwal u mibdul mid-dija tax-xemx. Min tfuliti huwa minnu smajthom jitkellmu fuq dawn l-ġubijiet u naf li l-pajjiż li twelid fih mhux il-veru pajjiżi għax hemm pajjiż ieħor li kull ħin għandi nixxenna għalih. Din mhix istorja li qalaħħa minn żniedu wieħed li jgħix f'dan il-pajjiż ta' dwejjaq fejn ninsab jien hija realtà żgura għax is-sultan tal-pajjiż tax-xemx, tajt tal-mulej, tax-xemx tiddi ġie jgħix għal 33 sena fil-pajjiż ta' dlamijiet, jiġifieri di qed tajt għad-dinja tagħna, hawnhekk qegħdin ġodinja ekku isa f'ġo dalma għad iridu nidħlu x'imkien kollu dawl fis-sema. U jaħasra, id-dlamijiet ma femux li dan is-sultan divin kien id-dawl tad-dinja. Imma mulej bindek femitu d-dawl divin tiegħek. U titolbok maħfra l-ħuta. Tilqa li tikol il-ħobs tan-niket sakemm trid int u ma trix tqum minn fuq din il-mejda mimlija mrar li minn fuqha jiklu l-midinbin imsejkna. Sal-jum li għażilt għalija int
ħenna li hija mulej, għax aħna midinbin. U mulej, ibatna ġustifikati li kienu daw kollha li mhumiex imdawlin bil-fjam imħeġġeġ tal-fidi sa fl-aħħar jarawha qed titlob għal dawk li m'għandhomx fidi waqt iġġalna lilna wkoll nitolbu. U Ġesu jekk jaħtieġ li l-mejda imtebba minnhom tkun imsoffija minn ruħ li tħobbok tas-sew, li jiena rrid niekol waħdi il-ħobs tat-tiġrib sabiex ikun joġbok iddaħħalni fis-saltna kollha dawl tiegħek. Il-grazzja waħdanija li nitolbok hija li qatt ma noffendik. Ngħidu ilu bil-qalb jien ukoll, int ukoll. Li nitolbok mulej hija grazzja waħda li qatt ma noffendik. Madre maħbuba tiegħi, dak li qiegħda niktiblek ma fi ebda ordni l-istorja żgħira tiegħi li kellha mill-ħrejjef daqqa waħda nbidlet f'talba. U ma nafx interess tista' ssib li toqgħod taqra dawn il-ħsibijiet kollha hekk imħawdin u mfissrin ħażin. Fl-aħħar mill-aħħar, madre tiegħi, minix qiegħda niktibhom biex noħroġ b'xi xogħol letterarju, iżda biex nobdik. Jekk indejqek għall-inqas tkun tista' tara li bintek iċkejkna tkun tat prova tar-rieda tajba tagħha. Ħanissok tagħmilha t-tixbija żgħira tiegħi minn fejn kont ħallejta. Kont qiegħda ngħid li iċ-ċertezza li f'xi jum kelli nitlaq il-bogħod mill-pajjiż ta' dwejjaq u tad-dlamijiet kienet ingħatat li sa minn xkuniti, mhux biss kont nemmen dak li kont nisma' minn għand dawk li kienu jafu aktar minni, imma kont ukoll inħoss fih qalbi xewqa qawwija lejn x'imkien wisq isbaħ. Xejkla Teres kienet tixti saħansitra l-mewt lill-omma tiftakru missiera sabiex ifittxu jmorru s-sema x'kienet tallima omma. Hekk kif il-ġenju ta' Cristoforo Colombo kien waslu biex bħal iħoss minn qabel li kien hemm dinja ġdida meta ħadd ma kien jaħseb dan, hekk jien ukoll ħassejt li art oħra kellha tkun li f'xi jum il-amara fissa tiegħi. Imbagħad saqqa waħda, iċpar li jdawwarni jsir aktar maqut, jidħol f'ruħi u jkebbiba b'mod hekk sħiħ illi ma jistax ikun li nasal biex nerġa' nsib fiha ixbija hekk ħelwa tal-veru pajjiżi. Kollox hebb. Meta nkun irrid inserraħ lil qalbi għajjina mid-dlammijiet li jdawruha billi niftakar fil-pajjiż kollu dawl li nixxenna għalih, it-turment tiegħi isir li doppju. Jidilli li jidlamijiet biex nissellef leħen il-midinbin jgħiduli waqt li jiddieħqu bija int qiegħda toħlom bid-dawl pajjiż mimli fwejjaħ l-aktar ħelwin, int qiegħda toħlom li jkollok għal dejjem il-ħalli ta' dawn il-eġobijiet kollha, int temmen li f'xi jum se toħroġ minn dan iċpar li qiegħed idawrek. Imxi il-qudiem, imxi l-qudiem. Ifraħ bil-mewt li għad tatik, mhux dak li qed tittama iżda lejl wisq aktar sfiq, il-lejl tax-xejn. Il-kriżi tal-fidi għaddet minna wkoll Tereżina. Naqtawx qalbna meta tiġina wkoll nitolbu lil din l-istess qaddisa toħroġna minna. Madre maħbuba, iġbija li rrid natik ta' dlamijiet li jdalmu lir-ruħi hija hekk nieqsa daqs meta xebbaħ abbozz mal-mudell, imma lanqas rrid nibqa' nikteb aktar fit-tul għax nibża li nibda nidaj, saħansitra nibża li diġà qed iżejjed. Għali kien Ġesu jaħfilli jekk tajtu xi niket. Iżdu jaf tajjeb li għalkemm m'għandix it-tennija tal-fidi għall-anqas qiegħda nagħmel ħilti biex inwettaq il-għamil tagħha. Nemmen li minn sena l-hawn għamilt qatti ta' fidi aktar milli għamilt f'ħajti kollha. Ma kull okkażjoni ġdida ta' taqbida meta l-għadu jiġi jimbixni inġib ruħi ta' waħda qalbina billi naf li hija
ġufija li tidħol fid-dwell nagħti dari lill-ladu tiegħi bla ma biss infittex li nħares lejn wiċċu. Iżda niġri għal Ġesu tiegħi u ngħidlu li jiena lesta li nxerred demmi sal-anqas qatra biex nistqar li hemm sema tas-sew. Ngħidlu li ninsab ferħana li ma nitennix hawn fuq l-art b'dak is-sema kaħlani ħalli jiftħu għal dejjem lill-imsejkna li ma jemnux. U hekk minkejja dan it-tiġrib li jneħħili kull tennija xorta waħda nista' ngħajjad int mulej imlejtni b'kull ferħ b'dak kollu li għamilt. Min Salm 34. Għax hemm forsi xi jena akbar minn dak li ssofri għal imħabtek Ġesu. Aktar ma tkun ġewwenija tbatija, aktar ma tkun mistura minn għajnejn in-nies, żgur li aktar tferħek u Alla tiegħi. Imma jekk stess inti nnifsek kellek ma tkunx taf b'din it-tbatija tiegħi, nibqa' ħinja li nkun sofrejta jekk permezz tagħha nkun nista' nwaqqaf ħtija waħda magħmula kontra l-fidi jew inkun nista' inħallas għaliha. Madre, maħbuba tiegħi, forsi jidhirlek li qiegħda nkabbar iżejjed it-tiġrib tiegħi. Fis-sewwa kollu, jekk tiġġudikani mis-sentimenti li ħriġt bihom fil-poeżiji żgħar li ktibt matul din is-sena, żgur li nidher f'għajnejk bħala ruħ mimlija faraġġ u bħala waħda li għaliha l-velu tal-fidi huwa kważi mċarrad u b'dana kollu. Mhux aktar velu għalija, imma ħajt li jitla sa smewwiet u jattili l-kwiekeb tal-firxa tagħhom. Kienet qed bagħti ħafna minn nuqqas ta' vidi. Meta nanni lena tas-sema il-għaqda ta' dejjem ma' Alla ma nħoss fija ebda għena għax bis-sempliċità kollha nanni dak li rrid nemmen. Xi drabi huwa minnu raġ żgħir ħafna tax-xemx jiġi jdawwalli dlamijieti mbagħad it-tiġrib tiegħi jieqaf għal waqt wieħed. Iżda wara t-tifkira ta' dan ir-raġġ minflok ma tferraħni tagħmel lil dlamijieti aktar mudlama. O madre tiegħi, qatt ma ħassejt hekk tajjeb kemm huwa ħelu u ħanin il-mulej. Dan it-tiġrib batuli fil-ħin biss meta għandi l-qawwa li niflaħ għalih. U għalhekk il-mulej ma jtina qatt slaleb li aħna ma nifilħux inġorru. Għax nemmen bisħieħ li kieku ġie fuqi qabel kont nintefa' f'qagħda taqtih il-qalb. Issa ma jagħmilx ħaġa oħra ħlief li jneħħili kull faraġġ naturali li kont nista' insib fix-xewqa tas-sema. Madre maħbuba, jidilli li issa xejn ma jista' jżommni li nitlaq minn din id-dinja għax ma għadx għandi xewqat kbar li fix-xewqa li nħobb sa ma mmut bl-imħabba. Madre, għażiża tiegħi, nibqa' kolni kemm jien mistaġba meta nara dak li ktibtlek il-bieraħ, xi tgerfix, ejdi bdiet hekk tirtot illi sibt li ma setax ikun li nibqa' nikteb u issa nitnikket saħansitra li fittix li nissokta nikteb. Nittama li llum nagħmel dan b'mod li jkun jista' jinqara aħjar għax ma għadniex fis-sodda tinsew ġija marida, imma f'pultruna ħelba u żgħira kollha bajda. O madre tiegħi, inħossa bil-ħaq li dan kollu li qiegħda ngħidlek ma jorbotx tajjeb, imma nħoss ukoll li qabel ma nkellmek fuq li modi ngħidlek is-sentimenti tiegħi bħalissa aktar il-qudiem forsi ninsa l-kollox it-tifkira tagħhom. Qabel xejn irid ngħidlek kemm imissuli qalbi l-ħlewwiet kollha tiegħek tahom. Għajem minni madre maħbuba tiegħi, il-qalb ta' bintek hija mimlija bil-gratitudni, qatt ma jinsejra ninsa dak kollu li għandi nibqa' għax nafulek għalih. Madre tiegħi fuq kollox, imissuli qalbi in-novena li qiegħda tagħmel lil sidna tal-Vittorji u l-quddies li rrid li jsir biex jinkiseb il-fejqan tiegħi tiftakru meta kienet marida,
Kunu għamlu novena lill-istess sitna tal-Vittorji. U din il-madra ħasset li għandha tagħmel l-istess. Inħossi dawn it-teżori spiritwali kollha jagħmlu ġid kbir lil-ruħi. Fil-bidu tan-novena jinetlek madre tiegħi li kien meħtieġ lil Verġni Mbirka jew tfejjaqni jew toħodni fis-sema għax kont qiegħda nħossha ħaġa ta' twejjaq kbar li inti u l-komunità jkollkom toqgħodu tieħdu ħsieb ta' reliġjuża żagħżugħa marida. Issa b'qalbi kollha jiena lesta li nibqa' marida ħajti kollha jekk dan ikun jogħġob lill-Alla u saħansitra ngħid wkoll li kieku ħajti kellha tkun twila ħafna. Il-grazzja waħdanija li nixtieqija li ħajti tkun mifnija bl-imħabba u le ma nibżax minn ħajja twila, ma ngħidx le għat-taqbida għax il-mulej huwa l-blata li jiena ninsab imqiegħda fil-għoli fuqha. Huwa hu li ħarriġ li jdejja taqbida u subajja taqtija u t-tarka tiegħi u fih nittama. Dan wasal 144. Għalhekk jien qatt ma tlabt lill-Alla biex immut żagħżugħa. Għalkemm dejjem ittamajt li din hija r-rieda tiegħu. Sikwit il-mulej jibqa' kuntent bix-xewqa li wieħed jaħdem għall-glorja tiegħu u intaf madre tiegħi. Li x-xewqat tiegħi kienu kbar ħafna. Intaf ukoll li Ġesu offrili aktar minn kalċi wieħed tamrar li mbagħad minn xuftejja qabel ma xrobtu, iżda mhux qabel ma ħallini intiem kemm huwa amor. Madre maħbuba. Il-Qaddis Sultan David kellha raġun meta beda janni kemm ħaġa tajba, kemm ħaġa ħelwa li l-aħwa jagħmlu fl-imkien faqda sħiħa. Huwa minnu. U dan ħassejtu ħafna drabi, iżda jeħtieġ li din il-għaqda fuq l-art isseħ fis-sakrifiċċju. Ma kienx biex ngħix ma' dawn ħuti li ġejt fil-Karmelu, iżda biss biex inwieġeb għas-sejħa ta' Ġesu. Tassew ħassejta minn qabel li dan il-għajxin ma' sorijiet l-oħra kien sejjer ikun kawża ta' sofferenza bla qiegħda meta ma tkun trid tiċċedi xejn lil ġibdiet tiegħek x'mhux faċli tgħix ma' karattri differenti kif jiġri fil-familji mhux veru. Hekk jiġri anki bejnietna mhux il-karattri kollha jaqblu ma rridu nkunu ngħixu bħal aħwa u nissapportjaw lil xulxin kif suppost tagħmel kull familja. Kif jista' jingħad li hija ħaġa aktar perfetta li wieħed jitbiegħed mill-leżiż? Kien hemm qatt ċiċanfira lill-aħwa li jitqabdu fl-istess kamp tal-battalja jew ċiċanfira minħabba li jridu jtiru flimkien biex jeħdu l-palma tal-martirju. Bla dubju, ġiet meqjusa ħaġa sewwa li huma qawwew għal xulxin u b'dana kollu l-martirju ta' kull wieħed sar dak ta' kollha. Dan huwa li jiġri fil-ħajja reliġjuża li t-teoloġi jsejħu martirju, meta l-qalb tingħata lill-Alla ma titlifx il-ħewwa naturali tagħha. Bil-maqlub din il-ħewwa tikber waqt li ssir aktar safja u aktar divina. Madre maħbuba. Huwa b'din il-ħlewwa li jiena nħobb lilek u nħobb lil-ħuti. Jien ninsab ħinja li nitqabad fil-familja għall-glorja tas-Sultan tas-sema. Iżda ninsab lesta wkoll li nittajjar fuq xi kamp ieħor tal-battalja jekk il-ġeneral divin jurini din ix-xewqa. Lanqas huwa meħtieġ kmand iżda biss ħarsa waħda jew daqsxejn ta' sinjal. Min xi dħalt fl-arka mbirka ġifieri fil-kunvent hija ħsibt li jekk Ġesu ma jħodnix is-sema malaj, kien se jkolli xorti ta' ħamiema żgħira ta' Noè. F'xi jum il-mulej għad jiftaħ it-tieqa tal-arka u jgħidli biex intiri il-bot ħafna lejn ixtajtit ta' dawk li ma jemnux u nġor miegħi il-fera żgħira ta' żebbuġ. Madre tiegħi dan il-ħsieb għamel li r-ruħi tikber u għamel ukoll li jiena nogħlaq aktar il-fuq mill-lejja l-oħra kollha. Fimt li saħansitra fil-Karmelu seta' wkoll ikun hemm xi firdiet u li fis-sema biss il-għaqda tkun sħiħa u dejjima. Għalhekk ridt li ruħi tammar fis-smewwiet
u li tħares lejn il-ħwejjeġ tal-art mill-bod biss. Aċċettajt mhux biss li neżilja ruħi f'nofs poplu li ma nafx, imma wkoll dak li kien li tamrar akbar. Aċċettajt l-eżilju għal-Ħuti. Għad ma jiena sejra ninsa li fit-2 ta' Awwissu tal-1896 il-jum li fih telqu xi missjonarji fih kien hemm kliem bis-serjetà dwar it-tluq anke ta' Oħt Madre Agnese ta' Ġesu. U llum eżis semja sa nifqgħu nkomplu inġerħu hekk f'moħħna u f'qalbna dan il-kliem sabiħ li qed nisimgħu minn fhom din il-qaddisa. Sa niddittant jien nixtieq nirringrazzja u nsellem lilek li kont magħna għal dan il-programm il-paċi mira. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true.